Għamilt pass il-qoddim u dħalt. L-attenzjoni tiegħi ġibiti li kollha kemm skultura enormi ta' sura ttundjata fiċ-ċentru tat-tempju. Ġismi qam xewk kif arafti drakun, is-serb sitt ġwienaħ, simbolu tal-ordni tiegħi, imkebbeb fuq innifsu f'poża qisu ħajat is-salt mument għal ieħor, għajnieh żewġ ġawrit ħomor lewn in-nar. L-uniku differenza kbira bejn il-pendent madwar onqi u dik l-iskultura tal-ġebel kienet ras is-serb. Fejn fil-pendent is-serb kellu rasu ċatta, ir-ras imnaqxa qoddimi fil-għolli kienet ħirġa l-barra, b'xufteħ kemm imbexqin u l-sin irqiq ħireġ il-barra biex jivvelena lid-dinja ta' madwaru. Mhux għall-ewwel darba u lanqas għall-aħħar. Staqsejt li l-nifsi fejn kont spiċċajt. U f'salt wieħed it-tellijiet madwar iċċaqal u nbidlu. Jien wieħed minnhom.